Il-Gvern għadu sa issa bla pjan ta' rkupru għal COVID-19. Dan ikkonferma l-Prim Ministru Roberta Bela waqt li indirizza konferenza l-ħadd filgħodu meta ħadna lura lejn Ġunju li għadda. Aħna fil-verità iktar milli nitkellmu dwar pjan ta' rkupru dak il-pjan li ħabbarna f'Ġunju tas-sena li għaddiet. Għajna għaddejjin b'mod konsistenti tul ix-xhur. Il-Prim Ministru stqar li mill-10 ta' Mejju li ġej, preċiżament minn l-għada ta' jum l-Omm, ser ikun jista' jibda jsir taħriġ ta' sport professjonali, jitkompla sport mingħajr kuntatt, dutrina u anke monti. Dan fil-waqt li ristoranti u snack bar ser jinfetħu biss sal-5 ta' wara nofsinhar u b'massimu ta' 4 persuni ma' kull mejda. Ir-ristoranti u l-snack bars jistgħu jibdew jiftħu sal-5 ta' wara nofsinhar. Ma' kull mejda jista' jkun hemm sa massimu ta' 4 persuni. Wara l-5 ta' wara nofsinhar ikomplu iservu fuq bażi take away u delivery kif qed jagħmlu bħalissa. Ser jitneħħew ukoll il-miżuri ta' vjaġġar bejn Malta u Għawdex. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti nidiet il-kampanja Save Our Restaurants, kampanja blan li jitwassal il-messaġġ li ristoranti ma jistgħux jibqgħu aktar magħluqa. U minkejja li l-MHRA qed titlob lill-Gvern sabiex jiftaħ ir-ristoranti mill-aktar fis possibbli bħalma ser jinfetħu negozji u ħwienet oħra mit-tnejn minħabba l-fatt li ristoranti kienu wħud mill-aktar li ġew affettwati ekonomikament, il-Prim Ministru ħaseb li jkun biżżejjed jekk dawn ikunu miftuħa biss għall-ikla ta' nofsinhar. B'reazzjoni dwar dan l-MHRA stqarret li dan mhux ħajkun tajnuna l-maġġoranza tar-ristoranti u talbet lill-Gvern biex ir-ristoranti jkunu jistgħu jitħallew iservu wkoll l-ikla ta' filgħaxija. Dan minn barra li sidien ta' gyms, bars u gażini għadhom fil-għama dwar meta ser ikunu qed jinfetħu n-negozji tagħhom dan minkejja il-kliem li qal il-Prim Ministru ma ħallejna lil ħadd waħdu. Ma ħallejna lil ħadd waħdu. Il-Prim Ministru baqa' wkoll ma semmix meta ser ikunu qed jitqasmu l-vouchers li suppost kellhom jitqasmu aktar kmieni din is-sena iżda ġew posposti minħabba żieda fil-każi.